Mill-ġdid nerġgħu nsellmu lil daw kollha li jinsabu maquda magħna permezz ta' din ix-xandiera diretta mill-Katedral ta' Għawdex għall-Qudiesa tat-Tberik ta' Żjud, il-Qudiesa tal-Griżma, il-kleru kollu tad-Djoċesi kif iseħħ mal-Knisja Universali kollha f'kull djoċesi Kattolika fid-dinja jingħaqad flimkien mal-Isqof, ir-Raj fid-djoċesi fil-Knisja Lokali illi huwa il-preżenza ħajja li tirrappreżenta lil Kristu ir-Raj il-kbir li f'dawn il-jiem nikkontemplawh mogħti għalina fuq is-salib fil-passjoni tiegħu. Nilqgħu minn qalbna lil dawk kollha li jinsabu ma' qudiem magħna permezz tal-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex permezz ta' Radio Katedrali li qiegħed jipprovdi din ix-xandiera u anke permezz tat televiżjoni u radijiet l-oħrajn. Ejjew illum din iċ-ċelebrazzjoni inkomplu nitolbu għall-qdusija
tas-saċerdoti tagħna u għall-għaqda tagħhom mal-isqof ir-raj tad-djoċesi illi kif semmejt huwa wkoll il-garanti tal-preżenza ta' Kristu, ir-raj il-kbir f'nofsna. Din iċ-ċelebrazzjoni qed tiġi animata mill-kor tal-Knisja Katedrali tal-Assunta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Naħseb li nkun qiegħed nesprimi s-sentimenti ta' kulħadd, ta' kollha kemm aħna s-saċerdoti, imma mhux biss, anki l-lajċi. Jekk illum induru lejn il-mulej il-koll kemm aħna u ngħidulu grazzi tal-vokazzjoni tagħna, grazzi tal-li joġbu iqiegħed l-ispirtu tiegħu fil-qalb, fil-moħħ ta' kull wieħed u kull waħda minna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli nroddu ħajr kif jixraq dan ir-ratt tal-ħajr tagħna, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil mulej jkollu ħnina minna. Però qabel xejn infakru l-saċerdoti illi llum qegħdin jagħlqu 25 sena li huma Fader Michael Sajt mill-parroċċja tan-Nadur, Fader Michael Mallija mill-parroċċja taż-Żebbuġ, Monsiur George Borch li għalaq il-50 sena mill-parroċċja ta' San George, Monsiur Laurent Xiberras mill-parroċċja ta' Sannat u Monsiur Joseph Ċefaj li huwa msiefer qiegħed l-Ingilterra mill-parroċċja taż-Żebbuġ. Insellem hawnhekk ukoll lis-saċerdoti illi jaħdmu barra mid-djoċesi tagħna u noħod minnhom hawnhekk f'nofsna. Għandna 36 saċerdot illi jaħdmu l-barra mid-djoċesi tagħna. Nsellmilhom minn hawnhekk il-koll flimkien ma' qudejn illum f'ħuna is-saċerdot il-kbir Ġesu. Ħuti l-għana tal-ħnina ta' Alla huwa bla qies. Fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni solenni tal-Qudiesa se nirċievu l-barka apostolika bl-indulġenza plenarja li taħfer kull pina marbuta mad-dnubiet. Ejjew għalhekk narfu ħtijietna u numidjaw ruħna taħt lid setana ta' Alla biex hu jerfana meta jasal il-waqt. Nitolbu maħfra flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija Dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Għat-talb u l-merti tal-Imqadsa Marija Dejjem Verġni, tal-qaddisin Apostli Pitru u Pawlu u tal-qaddisin kollha, jagħtikom Alla ħanin li jista' kollox okkażjoni tandiema tas-sew li tagħti l-frott, qalb dejjem nidma u bidla tal-ħajja, perseveranza fl-emejjel tajba, jaħfrilkom dnubietkom kollha u jwassalkom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Christe
Gloria in excelsis Deo. Nitolbu u Alla inti konsagrajt l-libnek il-wahdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu Messija u il-mulej. Fil-ħnina tijek għamel li aħna li għanna semmi l-konsagrazzjoni tijow inkunu xida tal-fidwa u d-dim id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu sidna li u Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ġesu il-Messija huwa dak li l-Ispirtu jistrieħ fuqu, għalhekk huwa il-magħżul, il-midluk, il-maħbub ta' Alla. L-Ispirtu ta' Alla jmexxi l-ġrajja l-istorja kollha tas-salvazzjoni. Fuq hekk titkellem ukoll il-liturġija tal-kelma llum. Qari miktib tal-profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi, għax il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Bat nindewwi l-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex innidi is-sena tal-grazzja tal-mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna. Biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sion. Natihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-vistu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt għal dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarawhom jarafhom li huma nisel imbierek mill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm sejrin inkantaw flimkien it-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni, Salm 89.
It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Sibt lil David għaddej tiegħi biżejt imqaddes tiegħi dliktu tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu qalbi driegħu. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Miegħu ikunu l-fedeltà u t-tiba tiegħi bismi tissaħħa il-qawwa tiegħu u jsejjaħ li jint missieri u Alla tiegħi fortizza u salvazzjoni tiegħi. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Dak illi il-profeta Iżajja fl-ewwel qari ħabbru bħala dak li l-Ispirtu ta' Alla jistrih fuq u jikkonsagrah, jiġifieri Ġesu Kristu. Issa San Ġwan l-Apostlu fl-Apokalissi fit-tieni qari jgħidilna illi lilna l-koll ikkonsagrana bħala poplu tiegħu. Apokalissi ta' San Ġwan l-Apostlu. Grazzi għalilkom u sliem minn Ġesu Kristu, ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja. Lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li jagħmilna saltna assisina l-Alla tiegħu u missieru. Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arawh ġej fi sħab u l-għajnejn kollha jarawh u koll dawk li kienu nifduh. U r-razzezz kollha tal-art jibdew ħabtu fuq sidirhom minħabba fih. Iva, Amen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega jgħid il-mulej Alla li hu u li kien u li jagħti rid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-mulej. Sejrin issa nisimgħu it-tħabbira tal-Vanġelu, il-bxara tajba illi mhijiex biss il-kelma li waslilna Ġesu, imma huwa Ġesu Kristu innifsu u li l-Ispirtu tal-mulej jistrih fuqi. Mill-Vanġelu skont San Luqa naraw il-Ġesu li jidħol propju fis-sinagoga ta' Nazaret u hemmhekk jaqra mill-ġdid il-kliem tal-profeta Iżajja u jagħmel l-aqwa priedka għax jgħid illum seħħed din il-kelma intom u tisimgħu. Il-Vanġelu se jiġi mxandar lilna mid-djaknu fid-djoċesi tagħna, id-djaknu Matthew Bajjada li minn hawn ftit tal-ġimgħat oħra se jiġi ikkonsagrat u wkoll saċerdot propju biż-żejt illi illum f'din iċ-ċelebrazzjoni qed jiġi konsagrat. Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġeljum għaddes kon San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie Nazaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taħ f'idejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej.
L-Ispirtu tal-mulej fuqi għaxu konsagrani. Bat ninħabbar il-ħelsin lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, u id-dawl mill-ġdid lill-lomja, irrott il-ħelsin lill-maħurin, u inxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbat reġala il-ktib taħlura lill-qaddejja u għad bil-qeda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuq u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum intom u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu. L-attenzjoni tagħna dalgħodu wkoll hija fuq il-mulej Ġesu, il-kelma ta' Alla magħmula laħam. L-isqof ta' Għawdex ibirek lil miġema u lilna wkoll b'din il-kelma, il-Vanġelu u l-bxara tajba illi dejjem tibqa' ħajja u tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. Issa nsamru wkoll il-widnejn tagħna biex ngħidu hekk fuq il-kelma illi għandu għalina ir-raj ta' Djoċesi ta' Għawdex l-isqof Anton Tewma dalgħodu. Eżis ħuti saċerdoti, eżis insara, illum hija l-ġurnata tagħna, il-ġurnata tas-saċerdoti. U għandna tassew għax ngħidu grazzi lil mulej dalgħodu. Ġesu meta għażel it-tnax għażel lil min imbagħad bijew, lil min imbagħad ċaħdu u lil min imbagħad ħarbu. Wieħed bijew, liħor ċaħdu u l-10 l-oħra ħarbu fil-mument tal-prova. Dan mhux biex nimtlew bis-sens taħtija li anzi bil-maqlub. Imma biex narfu kemm hi gratuita, kemm hi bxejn l-imħabba li Alla għandu għal kull wieħed minna. Aħna s-saċerdoti. Minkejja li maħniex fidili l-ewwel wieħed jien, forsi fidili fl-email imma mhux dejjem fidili fil-qalb żgur. Minkejja dan kollu il-mulej wera ħniena kbira magħna. U propju f'din il-ħniena, f'din l-imħabba b'xejn, aħna rridu nsibu l-qawwa, il-forza, rridu nsibu l-enerġija jew aħjar. Minn din il-qawwa b'xejn, minn din l-imħabba b'xejn, joħroġ l-Ispirtu Qaddejs ta' Alla fuq ir-ras u fil-qalb u fil-persuna ta' kull wieħed minna. Ejjew dalgħodu nħarsu ftit lejn il-Vanġelu, lejn dak li għadna kif smajna. Biex minn hemmhekk nieħdu l-enerġija li tkompli tqawwina, tkompli tħeġġiġna, tkompli tagħmilna saċerdoti awtentiċi minkejja id-djufijiet tagħna. Il-Vanġelu b'mod ċar jgħidilna li Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu, mimli bil-qawwa tal-Ispirtu li kien irċieva fil-Magħmudija, jibda jdowr is-sinagogi u jipritka. U jinserta wkoll li mur fis-sinagoga ta' Nazaret, mimli b'dan l-Ispirtu ta' Alla. Alla oġbu qiegħed l-Ispirtu tiegħu f'kull wieħed minna. Mhux għax jistħoqilna kif diġà għedna, imma b'xi mod ħa grazzja magħna. Fil-kapitlu 2 tal-Vanġelu ta' San Luqa nsibu li Ġesu imur lura lejn Nazaret minn Ġerusalem u joqgħod għal ġenituri tiegħu. Il-kriterju tal-għażliet tiegħu ta' ħajtu ikun dak li tgħallem mingħand missieru u ommu. Imma issa f'kapitlu 4 jerġa' lura lejn Nazaret minn Ġerusalem, jerġa' lura lejn Nazaret wara li ġiet tentat mix-xitan anki hemmhekk imbuttat mill-Ispirtu Santu, jerġa' lura lejn Nazaret bil-kriterju uniku tal-azzjonijiet tiegħu
tal-għażliet tiegħu li jkun l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. U allura dalgħodu l-ewwel mistoqsija li tiġini jekk hux l-Ispirtu ta' Alla jew spirtu ieħor li jmexxini, li jibgħatni. Jekk il-motivazzjoni tiegħi, jekk l-enerġija tiegħi, jekk il-molla li fil-ħajja tiegħi jżommni enerġiku, żommni ħaj, jekk jien ħaj u enerġiku, eħx din il-pnewma, eħx din ir-ruwaħ, eħx din il-qawwa tal-Ispirtu Santu, jew inkella eħx xi ħaġa oħra. L-Ispirtu li kif jgħidilna l-Vanġelu tal-lum qiegħed fuqi, iwa qiegħed fuqna fil-preżent. L-Ispirtu tal-mulej fuqi, qiegħed fuqek, qiegħed fuqna. Għax hu ikkonsagrana, mhux darba konsagrana fil-passat, imma aħna konsagrati kontinwament. Dan l-Ispirtu ta' Alla li huwa l-imħabba infinita, li huwa lotja infinita. Dan l-Ispirtu ta' Alla li l-ewwel li jagħmel ħabbar l-aħbar it-tajba lilna l-fqajrejn. Ħeles lilna l-imjasrejn. Ta' kelma ta' faraġ lilna l-maħqurejn. Ta' id-dawl l-ewwel qabel kollox lilna omja. Dan hu l-Ispirtu ta' Alla li rċevejna. U dan l-Ispirtu ta' Alla huwa spirtu ta' fraternità. Huwa spirtu ta' komunjoni, huwa l-istess spirtu illi fil-xmara tal-Ġordan lil Ġesu jgħidlu inti ibni il-Aziz. Il-kelma illi Alla jgħid kull jum, kull ħin, kull moment, mill-ordinazzjoni l-hawn u anke qabel lil kull wieħed minna inti ibni il-Aziz. U dan ifisser li aħna mhux biss qegħdin fiċ-ċentru tal-qalb ta' Alla, imma jfisser ukoll li aħna il-koll aħwa. Li aħna il-koll aħwa. Aħwa ta' xulxejn. U allura dejn id-dinjità tagħna ta' wlit Alla, dejn il-verità tagħna ta' aħwa, titlob minna illi fl-esperjenza ta' ħajjitna aħna wkoll nesprimu din il-fraternità bil-komunjoni ta' bejnietna, bl-imħabba lejn xulxejn, billi noqogħdu attenti kif nitkellmu fuq xulxejn, billi niddefendu lil xulxejn, billi inħarsu lil xulxejn, billi jekk hemm bżonn b'imħabba inkellmu bit-twissija ħelwa lil xulxejn. Din il-fraternità illi ma tiġix mid-demm, ma tiġix mill-laħam, imma tiġi mill-Ispirtu ta' Alla li jirċevejna. Jiena nemmen li l-mulej llum qiegħed isejħilna biex niġġeddu fl-Ispirtu li jirċevejna, fl-Ispirtu li qiegħed fuqna, niġġeddu fl-identità tagħna Ġesu Kristu ir-ras, Ġesu Kristu il-ġisem, aħna li aħna rippreżentanti, nirrippreżentaw, nerġgħu nagħtu l-ħajja lil Ġesu saċerdot fl-esperjenza ta' ħajjitna. Imma wkoll minn barra din il-fraternità ta' bejnietna, aħna msejħejn u mibgħutejn biex nagħtu l-aħbar it-tajba lil fqajrejn. Irridu noqogħdu ftit attenti jekk fil-ħajja tagħna bħala saċerdoti, għax jekk dan il-Vanġelu huwa il-viżjoni pastorali li kellu Ġesu, il-mission statement ta' Ġesu, aħna ma nistgħux nagħmlu ħaġa oħra li f'nippruvaw inkunu fih, li f'nippruvaw nagħmluh ukoll bħala il-viżjoni pastorali tagħna, il-pjan pastorali tagħna, il-mission statement ta' ħajjitna. U x'kienet din il-viżjoni ta' Ġesu li jibda bija dan il-Vanġelu hekk għażejs ta' kapitlu 4 ta' Salluqa. Hija viżjoni mibnija l-ewwel qabel kollox fuq ix-xandir tal-kelma. Aħna l-ewwel qabel kollox imsejħejn, l-ewwel qabel kollox imsejħejn bħala saċerdoti biex inxandru l-kelma. U allura dalgħodu jiena nistaqsi lil nnifsi jekk il-ħejn, jekk l-enerġija, jekk il-preokkupazzjoni,
prinċipali tiegħi għejx ikkonċentrata, iddowrx madwar ix-xandir tal-kelma, madwar ix-xandir tal-verb, ix-xandir tal-logos, Ġesu Kristu, jew madwar xi ħaġa oħra. Dalgħodu il-mulej jagħtina bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu li nerġgħu nitħeġġu f'dak li hu speċifikament tagħna, ix-xandir tal-kelma lil poplu. Batni biex inxandar, batni biex inwassal l-aħbar it-tajba. Jirrepetija Ġesu darbtejn fil-Vanġelu tal-lum u nsibuha iktar minn darbtejn fl-oriġinal li kwota f'kapitlu 61 tal-profeta Iżajija. Il-mulej Ġesu lilna batna inwasslu l-aħbar it-tajba. Imma mhux biss. Il-missjoni ta' Ġesu ma kienx biss tikkonsisti f'xandir tal-kelma, f'aħbar tajba, imma wkoll kienet tikkonsisti fl-għajnuna konkreta, fil-karità konkreta, fil-pastorali konkreta, ħarsien konkret tal-ifqar fost il-fqar. Interessanti, għax il-Vanġelu tal-lum jiddeskrivi 4 kategoriji ta' nies li huma batuti. Ma jgħid sempliċement jinġejt inwassal l-aħbar it-tajba lil minu batut, le. Imma jispeċifika l-kategorija tal-batut, u mhux biss, jispeċifika wkoll it-terapija, il-pastorali, it-tip ta' pastorali skont il-kategorija tal-batut. Il-Vanġelu ta' San Luqa isemmi 4 kategoriji, waqt li f'kapitlu 61 il-profeta Iżajija isemmi 6 kategoriji ta' persuni batuti, ta' persuni fil-bżonn. L-attenzjoni speċifika, attenzjoni serja, intensa ta' Alla tagħna għal min hu għaddej mid-batija. L-ewwel qabel kollox, dan il-Vanġelu jurina illi l-missjoni tagħna hija waħda relazzjonali, hija waħda ta' relazzjonijiet man-nies, ta' relazzjonijiet mal-persuni, relazzjonijiet ma' individwi, bisimhom u b'kunjomhom. Mhix relazzjoni ma' massa, mhix relazzjoni ma' parroċċa, mhix relazzjoni ma' komunità, mhix relazzjoni ma' grupp, imma relazzjoni ma' persuni, bisimhom u b'kunjomhom. Hija ċara daqs il-kristall, mhux biss fil-Vanġelu tal-lum, imma l-missjoni pastorali kollha kif ippreżentata lilna minn Ġesu. Jiena nħoss li l-mulej dalgħodu jixtieq jgħinna, jixtieq jagħtina l-qawwa biex ma nibżgħux mill-persuni, ma nibżgħux mill-persuni fil-bżonn. Ħafna drabi il-persuna fil-bżonn tippreżentalna sfida. U bir-raġun l-ewwel reazzjoni tiegħi tkun aħjar ma ltqajtx miegħek. Xi trid minni? Kif nista' ngħinek jien? X'għandi aħjar minnek? Bir-raġun dejn tkun ir-reazzjoni umana tagħna. Imma ma ninsewx li aħna marqejn fl-Ispirtu ta' Alla, l-Ispirtu li huwa mħabba, l-Ispirtu li jċarrat il-qalb tagħna u li jagħmilha kbira biżżejjed biex tilqa' l-persuna bil-bżonn tagħha, anke saħansitra bl-ikbar bżonn, il-bżonn tal-ħajja meta l-persuna tkun qarbet qrib tal-mewt. Anki hemmhekk. U nsibuha bitqila aħna biex inħallu lill-Ispirtu ta' Alla li huwa ħajja, li huwa enerġija, li huwa mħabba infinita biex taħdem fina ma' ċertu kategoriji ta' persuni. Ejjew nitolbuh lill-mulej dalgħodu biex jiftħilna l-qalb tagħna, biex ma nfixkluhx, ma ntelfuhx, biex inneħħu kull xkiel minn din qalbna żgħira, qalbna dgħajfa, ħalli nkunu nistgħu verament nobdu dan il-mandat, din il-missjoni. Aħna mibgħutejn, aħna apostli, l-Ispirtu tal-Alla jrid ikun dak li jibbuttana, mhux tant l-Ispirtu tal-ġenituri tagħna, l-Ispirtu tal-istorja tagħna, tal-familja tagħna, tat-trobbija tagħna, il-karattru tagħna, l-istorja li ġibna mill-passat tagħna.
imma dan l-Ispirtu ta' Alla li rid imexxina fil-ħidma tagħna mal-poplu tiegħu. U fl-aħħar net, ejjew nitolbu lil Mulej matul din is-sena li ddedikajna għall-kelma tiegħu. Ejjew nitolbu lil Mulej li fil-Vanġelu tal-lum qiegħed jagħtina verità, affermazzjoni ċara daqs il-kristall. Din il-kelma ta' Alla li jisseħħ illum f'widnejna. Il-kelma ta' Alla sseħħ fil-widna tal-bniedem. Isseħħ f'widnejna. Isseħħ jekk issejb il-min jismagħha. Isseħħ waqt li qegħdin nisimgħuha. Il-kelma ta' Alla li hija qawwija li dak li tgħid twettqu. Ejjew nitolbu lil Mulej. Illi fil-kelma tiegħu jagħtina l-Ispirtu tiegħu. Fil-kelma tiegħu jagħtina din il-qawwa, l-enerġija li għandna bżonn. Fil-kelma tiegħu li aħna nisimgħu titwettaq is-salvazzjoni, il-ħelsien, l-ewwel qabel kollox lilna l-fqajrejn, l-imjasrejn, il-maħqurejn u l-omja. Ejjew nitolbuh lil Mulej. Jagħtina li ngħaddu minn dan il-proċess kontinwament, mhux darba jew oħra f'ħajjitna, kontinwament dan il-proċess kontinwu ta' fejqan biex inkunu nistgħu b'sempliċità naqsmu l-ministeru tagħna mal-oħrajn b'sempliċità, maħniex aħjar minn ħadd. Aħna sempliċiment għaddejja illi msejħejn li nagħmlu dak li aħna mibgħutejn biex nagħmlu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. L-isqof ta' Għawdex Anton Tewma għadu kemm tem l-omelija tiegħu dal-għodu fil-qudiesa ta' tberik ta' żjud u t-tiġdid ukoll tal-wedijiet saċerdotali fil-Katedral ta' Għawdex. Mill-katedra tiegħu bħala raj ta' djoċesi kif jagħmel kull sena f'dan il-mument għażiż ta' ħames ix-xirka fil-għodu, indirizza b'mod partikolari lis-saċerdoti, il-kleru. Eżortom sabiex tassew ħallu dak l-ispirtu li biħġew ikkonsagrati bħal Ġesu imexxihom fl-azzjonijiet pastorali tagħhom, ħalli l-qalb tagħhom tkun qalb tassew ta' rajja bħal dik ta' Ġesu. Inkomplu issa biċ-ċelebrazzjoni ta' dal-għodu u niġu għal-mument tiġdid tal-wedid saċerdotali. Issir it-tifkira ta' dak il-jum meta l-Mulej Ġesu ta' sem is-saċerdozzju tiegħu lill-apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira. Tridu intom iġġeddu qudiem l-isqof tagħkom u qudiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-Mulej Ġesu u ssiru tixbħuh iżjed billi tiġħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u fl-azzjonijiet liturġiċi l-oħra u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu dmir qaddejs li tgħallmu imqanqlin mhux mir-reba tal-ġejt iżda biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom u li eżies itolbu għall-presbiteri tagħkom biex il-Mulej ixerred fuqhom bil-kotra il-ġid tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassejs il-kbir tagħna iwasslu komandu li hu lajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btan. U jitolbu għalija wkoll biex inkun fidejl fil-qadi ta' tmir apostoliku għafdat lili fiċ-ċokon tiegħi u nsir fostkom xbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassejs, ir-raj it-tajjeb li mallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btan. Il-Mulej ħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u jalla jwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. Amen. U fiċ-ċelebrazzjoni ta' dal-għodu
ta' dberik ta' żjud jasal il-mument partikolari u speċifiku ħafna ta' din il-funzjoni. Se ssir issa waqt li jitkanta innu sabiħ ħafna l-offerta ta' żjud. 3 tipi ta' żjud differenti li dalodu jitbirku u jiġu ikkonsagrati. Iż-żejt għas-sagrament tal-morda illi se jitwassal għand l-isqof minn Monsignor Paolo Cardona u l-kanonku Ruben Mikallef. Iż-żejt għal-konsagrazzjoni tal-katekumeni jew aħjar iż-żejt tal-Magħmudija illi sejjer jitwassal minn dun Michael Sajt u dun Frankie Mallija din is-sena qed jiċċelebraw il-25 anniversarju saċerdotali tagħhom. U finalment l-aktar żejt importanti li fil-fatt mhux biss jiġi mbierek imma ikkonsagrat b'talba twila mill-isqof wara illi miegħu titħallat ukoll il-fwieħa tal-baltsmu, iż-żejt tal-griżma. Iż-żejt użat kemm fil-Magħmudija imma b'mod aktar partikolari fil-konfirmazzjoni l-griżma tal-isqof u naturalment fl-ordinazzjoni tas-saċerdoti u l-isqfijiet. Dan iż-żejt u anke l-fwejjaħ ta' miegħu se jitwasslu minn Dun Giuseppe Aġus illi ilu 50 sena jaħdem fil-missjoni u minn Monsignor George Borch u Monsignor Lawrence Xiberras illi huma 2 mit-3 saċerdoti li din is-sena qegħdin jiċċelebraw il-50 anniversarju saċerdotali tagħhom. L-ewwel għalhekk kif qed naraw issa fil-proċessjoni tal-bidu f'din l-ewwel proċessjoni id-berik taż-żejt għas-sagrament tal-griżma tal-morda, id-dilka tal-morda jitwassal ukoll minn 2 saċerdoti illi qed jgħixu b'xi mod din l-esperjenza ta' tbatija u mart anki fil-ministeru saċerdotali tagħhom. Din l-offerta taż-żejt tas-sagrament tal-morda. Nisimgħu issa t-talba illi sejjer jagħmel Monsignor Isqof fuq dan l-ewwel żejt, iż-żejt tad-dilka tal-morda. U Alla missier ta' kull faraġ, intrid li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom, fit-tiba tiegħek għati widen għat-talba tal-fidi. Ibad mis-sema d-difensur l-ispirtu qaddis tiegħek fuq dan iż-żejt li jintoġbok tislu mis-siġara s-saħħa tal-bniedem. Xerred fuqu il-barka qaddisa tiegħek biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsin fil-ġisem u r-roħ u jeħilsu minn kull dbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt qaddis tiegħek f'isem Sidna Ġesu Kristu. Amen. Issa qed issir il-preżentazzjoni tat-tieni tip ta' żejt, iż-żejt tal-konsagrazzjoni tal-katekumeni, kultant imsejħu ukoll iż-żejt tal-eżorċiżmu. Din hi l-offerta taż-żejt għall konsekrazzjoni tal-katekumeni. Inroddu ħajr lill-Alla. U Alla għawa u ħarsin tal-poplu tiegħek, birek dan iż-żejt li jintħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom woliet adottivi xirqa tiegħek biex jixdu twelid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħinja fija bi Kristu Sidna. Amen.
qed jittella issa it-tielet żejt u l-aktar wieħed importanti kif semmejna aktar kmieni iż-żejt tal-konsagrazzjoni ta' dawk li se jiġu ordnati presbiteri u li jintuża wkoll għal kandidati tal-griżma tal-isqof. Dini l-offerta tal-żejt għal griżma jimqazza. Żewġ saċerdoti illi din is-sena qed jiċċelebraw il-50 anniversarju presbiterali tagħhom waslu dan iż-żejt quddiem l-isqof u naraw dan ir-rit tassew sabiħ, ir-rit illi fih ma dan iż-żejt jitħallat il-balzmu, l-balzmu li huwa l-fwiħa tal-Ispirtu Santu u l-isqof illi waqt li jħallat flimkien dawn iż-żewġ likwidi jgħidin it-talba li sejrin nisimgħu. Ħuti eżies, nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-griżma u biex dawk li jindilku biha minn barra iħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoq ilhom il-fidwa mingħand Alla. Il-kelma griżma mill-Griek tfisser propju dilka biż-żejt. Għalhekk propju Ġesu huwa il-Messija, il-Midluk, l-ewwel wieħed illi rċieva d-dilka tal-griżma. L-isqof għadu kemm nefaħ fuq dan iż-żejt u għan-nifs tal-Ispirtu Santu. U se nisimgħu din it-talba twila u sabiħa tal-konsagrazzjoni. Li tkabbar u tmexxi l-qudiem kull ġejt tar-Roħ fit-tiba tiegħek il-qarrat il-ħajr li bil-qima kollha l-Knisja ferħana qed tammillek permezz tagħna. Int fil-bidu ried li l-art nibbet is-siġar li għamlu l-frott tagħhom u fosthom is-siġra taż-żebbowġ li minna jieħdu dan iż-żejt mill-itjeb li bih ninqdew għal griżma mqazza. David imnebbaħ mill-ispirtu tal-profezija għaraf minn qabel il-misteri tal-grazzja tiegħek u għandna li ż-żejt jagħmel l-wiċċna jiddi. Meta l-ilma tad-dilluvju niżel fuq l-art u ħasel id-dinja minn ħżunitha, il-ħamiema bil-fera taż-żebbuġ f'munqara xandret li jisliem reġa' ntrat lill-art u bekk intajtna xebħ tad-don li wara żmien battilna. Imbagħad fil-milja ta' żminijiet għarrafna sewwa t-tifsira ta' dan ix-xebħ. Għax wara li bl-ilma tal-mamudija nitnatfu minn ħtijitna kollha, dan iż-żejt imqaddes li jindilek fuq ġbinna jimla l-wiċċna bilena u f'qalbna jroddilna sliem. Int ordnajt il-qaddej tiegħek Mosè biex lilħu Ħaron wara li jnatfu bl-ilma jidilku wkoll b'dan iż-żejt u hekk jikkonsagrah assis. Ġie ieħor wisq akbar u rejtna meta ibnek Ġesu Kristu sidna rid lil Ġwanni jagħmlu fl-ilma tal-Ġordan għax jien dak il-ħin mis-sema bad fuqu l-Ispirtu Santu f'sura ta' ħamiema u bil-leħen li jinstama tajtna xhieda tal-għaxqa li sibt fibnek il-waħdini hekk ta' bil-ħaq ritturi fis-sewwa dak li fuqu kien ħabbar il-profeta David meta qal dilkek Alla Alla tiegħek b'żejt ta' għena aktar minn sħabek. Nitolbuk għalhekk mulej biex il-barka tiegħek tqaddes dan iż-żejt ħolqien tiegħek. Ixħed fih il-qawwa tal-Ispirtu Santu bis-seta wkoll ta' Kristu tiegħek li għall-isem qaddis tiegħu issemmiet il-griżma li bija oġbok tikkonsagra lik assisin u slaten, profeti u martri. Wettaq nitolbuk din il-griżma biex lil dawk li se jiġġeddu bil-ħasil ta' ruħhom fil-mamudija tħejjihom tajjeb għas-sagrament tas-salvazzjoni u tal-ħajja. Għamel li wara li jindilku b'din il-griżma li tqaddes huma jeħilsu mit-taħsir tal-ewwel twelid, isiru tempju tal-kobor tiegħek u jibdew ixerdu madwarhom il-fwieħa ta' ħajja tajba li toġbok. Għatihom din id-dilka mqazza biex skont il-ħsieb moħbi tiegħek jiksbu l-ġieħ ta' slaten, assisin u profeti u jxiddu fuqhom il-libsa tal-uffiċċju li qatt ma jittiefes. Jalla tkun griżma ta' salvazzjoni għal dawk li jitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu. Tagħtihom semm il-ħajja ta' dejjem u sseħħibhom fil-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen.
talba tassew sabiħa illi kif stajtu tisimgħu u tapprezzaw fija tfisser ukoll il-sinifikat teoloġiku u anki bibliku u sagramentali qawwi illi hemm f'dan iż-żejt tal-konsagrazzjoni tal-Griżma. Żejt illi issa fid-djoċesi ta' Għawdex bħal f'kull djoċesi oħra wara din il-funzjoni ta' dalodu jintuża għas-sagramenti tal-Magħmudija, tal-Griżma tal-Isqof, tant studenti u adolescenti li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jingħataw dan is-sagrament importanti u naturalment ukoll fl-ordinazzjoni sagra tal-Presbiteru ġdid fil-każ tad-djoċesi tagħna f'Mejju illi ġej ukoll f'dan il-katedral. Għalhekk dawn iż-żjud anki fl-aħħar tal-quddiesa narawhom jitqasmu lill-kappillani tal-15 il-parroċċa f'Għawdex sabiex huma jaħduhom fil-parroċċi tagħhom u jintużaw matul din is-sena. Huwa iż-żejt tal-Ispirtu Santu illi ma jaqaf qatt isawwa bil-grazzja tiegħu, il-grazzja ta' Kristu nnifsu fuq il-poplu ta' Alla, anki permezz tas-sagramenti li huma sinjali ta' salvazzjoni. Wara dak ir-rit tant sabiħ ta' tberik ta' żjud, il-liturġija ta' dalodu tkompli b'mod iktar normali kif nafu il-quddiesa, għalhekk il-liturġija ewkaristika li fetħet propju issa bil-proċessjoni tal-offertorju u l-offerti allura tal-ħobs u l-inbit illi jinbidlu fil-ġisem u d-dem tal-mulej f'dan il-jum ta' ħamis ix-xirka meta l-Knisja tidħol tikkontempla fiċ-ċenaklu il-misteru kbir ta' twaqqif tal-Ewkaristija, misteru etern tal-imħabba ta' Alla għall-bnedmin f'ibnu Ġesu Kristu, misteru illi ġifdat lill-Knisja permezz tas-saċerdoti tagħha. Smajna l-Isqof jgħid anki fl-omelija tiegħu, saċerdoti li huma bnedmin bħalna dgħajfin, strumenti fraġli, imma lilhom il-mulej rid jafda bi grazzja tiegħu dan il-ministeru li jkunu il-ministri tal-Ewkaristija biex lill poplu tal-Alla ikomplu jitimgħuh u jisquh bil-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Infakru li din hija xandira diretta mill-katedral ta' Għawdex, il-quddiesa ta' tberik ta' żjud. Fil-djoċesijiet kollha madwar id-dinja ma ssir ebda quddiesa oħra li f'din tal-Isqof flimkien mal-kleru tiegħu, mal-presbiteri, kemm sekulari u anke reliġjużi, u l-poplu ta' Alla li dalodu b'mod iktar speċjali huwa imħeġġeġ sabiex jitlob għal dawn il-ministri ordnati tiegħu għas-servizz tal-poplu kollu ta' Alla. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox,
tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsib li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bitqejta li dejn isaħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għal uliedek, imexxu bl-imħabba l-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħ ħajatuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Sanctus. Missier ħanin, miċ-ċokontana nitolbuk, bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhom lok l-ewwel net tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika. Għatija sliem, ħarisa, aqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli, mal-isfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek u f'daw kollha li hemm madwarna. Inta ftajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidba ta' ruħhom u jaqalgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma wresqu t-talb u x-xewqat tagħhom qudiemek Alla ta' dejjem ħajju veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Alla u Siedna Ġesu Kristu, tar-raġel tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tomas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha,
għal mert u t-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek, seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisha il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw lil-lejl qabel ma bata, ħajl ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu, refa' għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu, reġa' ratt il-ħajr birek tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dem imqaddes ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tiba u sliem, ilqaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek qabel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-kol li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mammudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna għalihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll mitinbin għaddejja tiegħek nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stefanu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandru, Marcellino, Pietro, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia. U tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku
u tqassmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fit-talba tal-missierna niftakru li Alla hu missier u ma ninsewx li wieħed mit-tietli li bih jgħidulna n-nies huwa missier, Fader. Ejjew verament nimitaw nixbħu lil Alla tagħna bħala missier l-ewwel qabel kollox ma' xulxejn bejnietna. Niftakru f'disa saċerdoti li huma morda. Niftakru wkoll fis-saċerdoti li għaddejjin minn żmien ta' diffikultà. Dawk li huma b'xi mod għaddejjin minn tbatija. Ġustament jew inġustament. Induru lejn il-missier tagħna tas-sema u flimkien nitolbu. Missierna li inti bismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kull jum għatina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. L-Ewkaristija hija il-mument tal-komunjoni. U b'mod partikolari l-ħin ta' tqarbejn, il-ħin li fih dawk li jemnu fi Kristu, id-disċipli tal-mulej, jersqu l-altar biex jirċievu il-ġisem ħaj tiegħu. Anki jintom li qegħdin issegwu li forsi minħabba mart jew impossibilitajiet oħra ma tistgħux tkunu preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni fiżikament, dan huwa l-mument tal-komunjoni.
Dan huwa l-mument fejn inħossuna l-koll maquda flimkien bħala knisja. Maquda wkoll ma' tant saċerdoti fid-dinja kollha. Imma b'mod partikolari s-saċerdoti tagħna tal-knisja tagħna. L-isqof semma aktar kmieni 36 saċerdot awċi li qed jaqdu lill-Knisja barra minn Malta, nuru sabiħ saċerdoti missjonari li tant jeħtieġu it-talb u l-appoġġ tagħna. Semma wkoll 9 saċerdoti morda, saċerdoti oħrajn li mhumiex preżenti hawn għal din iċ-ċelebrazzjoni dal-għodu minħabba xi raġuni jew oħra. U niftakru wkoll fis-saċerdoti li ħallewna anke matul l-aħħar xhur. Nofruhom kollha lill-mulej li kienu li għażilhom minn fost il-poplu ta' Alla, l-poplu saċerdotali tiegħu sabiex jaqduh f'dan il-ministeru li llum il-Knisja hekk tixħet iktar dawl fuqu f'din iċ-ċelebrazzjoni ta' dalgħodu. U għalhekk nitolbu bil-qalb għas-saċerdoti tagħna u ngħidulu: O Ġesu, saċerdot etern, raj tajjeb u għajn tal-ħajja li bimħabba tas-sew kbira tal-qalb tiegħek li żied ħelwa tajtna is-saċerdoti tagħna biex iwettqu fina dak l-emil ta' qdusija illi bih il-grazzja tiegħek tħeġġeġ il-qlub tagħna. Aħna nitolbuk iqaf magħhom bil-ħniena u bl-għajnuna tiegħek. Ikunu fihom, O Ġesu, il-fidi ħajja fl-emil tagħhom, it-tama sħiħa f'kull tiġrib, il-karità mixowla f'kull ħsieb tagħhom u l-kelma tiegħek dawl tal-erf etern tiegħek. Kuna lihom bħala meditazzjoni dejjema l-ikel tal-ħajja ta' qdusija. L-eżempju ta' ħajtek u l-passjoni tiegħek jiġġeddu fl-emil u fid-dbatijiet tagħhom biex ikunu għalina ta' talim u ta' faraġ fid-dbatijiet tagħna. Amen, O mulej, li s-saċerdoti tagħna jiċċaħdu minn kull ġibda tad-dinja u jfittxu biss il-glorja tiegħek biex jagħmlu dmirhom sal-aħħar b'kuxjenza safja. U meta wara mewthom jqiegħdu fidejk il-ħidma tagħhom mitmuma, għatihom, O Ġesu, int li kont fuq l-art li mallem tagħhom il-premju għal dejjem tal-kuruna tal-ġustizzja fid-dija tal-qaddisin. Amen. Kemm uċċuħ ta' qassisin qegħdin naraw dal-għodu fuq l-iskreens tagħna, uħud minnhom familjari, oħrajn forsi ma nafuhomx, laqas nafu li huma parti mill-djoċesi tagħna. Uħud jaħdmu fuq quddiem fl-għalqa tal-mulej, oħrajn aktar minn wara l-kwinti. Uħud attivi, oħrajn forsi irtirati jew iwettqu servizz fil-moħbi. Nitolbu għalihom kollha, nitolbu tassew kif smajna aktar kmieni f'din il-quddisa ta' dalgħodu li l-Ispirtu ta' Alla illi dilikom biż-żejt fuq tal-konsagrazzjoni dakinhar li ġew ordnati aktarx hawnhekk f'dan il-post fil-Katedral ta' Għawdex minn dan l-isqof jew mill-isqfijiet ta' qablu, tassew iwettqu dan il-ministeru dejjem akkumpanjati minnu ħalli
jagħtihom dik li l-Isqof Anton fil-omelija sejħilha il-viżjoni ta' Ġesu Kristu nnifsu. Qabel xejn billi xandru il-kelma ta' Alla. Imma wkoll billi din il-kelma iwettquha fil-prattika billi jagħtu għajnuna konkreta lil foqra. L-Isqof fl-omelija semma li Ġesu meta jikkwota lil Iżajja jispeċifika partikolarment 4 kategoriji ta' nies li qed ibatu ta' foqra u jagħti wkoll it-terapija, it-tip ta' pastorali, l-attenzjoni speċifika illi Alla permezz ta' saċerdot jixtieq jagħti lil dawn fost il-poplu tiegħu li għandhom bżonn l-għajnuna. Nitolbu wkoll li s-saċerdoti jkunu dejjem faqda f'komunjoni bejniethom u mal-Isqof tagħhom. L-Isqof Anton semma li l-missjoni ta' saċerdot hija waħda tassew relazzjonali. Huma mhumiex qegħdin jitrattaw ma' numri jew ma' ġema kbira biss, għalkemm il-Knisja hija il-ġema, il-poplu ta' Alla, imma jitrattaw ma' persuni bisimhom u b'kunjomhom. Nitolbu wkoll li s-saċerdoti jkunu tassew fi fraternità ma' xulxin, iħobbu, jirrispettaw il-xulxin, jieħdu ħsieb ta' xulxin, speċjalment ta' dawk l-aktar dajfa fosthom. Għaliex għax b'dan kollu ikunu tassew ta' xhieda awtentika qudiemna il-poplu ta' Alla, illi meta narawhom jinħabbu bejniethom tassew nedifikaw ruħna u tassew dik il-kelma li huma jwaslulna tista' tkun koerenti u kredibbli kif tassew għaliex hija l-kelma ta' Alla innifsu. B'hekk biss jista' jasal għandna dak il-ħelsien illi ħabbar il-profeta fl-ewwel qari u li s-saċerdoti huma strumenti tiegħu bi grazzja ta' Alla. L-aħħar ftit saċerdoti hawnhekk jikkonċelebraw mal-Isqof dalgħodu fil-Katedral tal-Assunta fiċ-Ċittadella ta' Għawdex, telgħu fuq l-altar sabiex minn hemmhekk jirċievu il-ħobs tal-mulej, il-ħobs tal-ħajja. Illum jum 5 ix-xirka, il-lejla fil-knejjes tagħna tiġi ċelebrata il-Qudiesa Inċena Domini, il-Qudiesa tat-tifkira solenni tat-twaqqif tal-Ewkaristija u l-ħasil tar-riġlejn Ġesu li mgħallem il-kbir illi fi ftit sigħat oħra jingħata għalina fuq is-salib, propju l-lejla jingħata għalina minn qabel permezz tal-għotja sħiħa tiegħu innifsu f'ġismu u f'demmu. L-aħħar ftit momenti ta' din il-quddiesa ta' dalgħodu ta' tberik ta' żjud fejn mhux biss nirċievu l-barka tal-Isqof imma issir ukoll il-konsenja lill-kappillani l-arċiprieti ta' dan iż-żejt illi ġie dalgħodu imbierek u ikkonsagrat. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk o Alla li tista' kollox biex aħna li ġġeddidna bis-sagramenti tiegħek jistħoqilna nsiru l-fwieħa ta' Kristu li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Permettu li qabel ma mmorru nirringrazzjakom mill-qalb tal-ħidma li tagħmlu, ħidma ħafna minnha moħbija. Grazzi, grazzi, grazzi mill-qalb. U nixtieq ukoll ngħid grazzi kbira lill-Uffiċċju Kleru kif tafu intom hekk jagħmel il-ħila kollha tiegħu possibbli fil-linja tal-possibilitajiet tagħhom biex kemm jista' jkun il-formazzjoni bejnietna tibqa' għaddejja, kemm jista' jkun jekk ikun hemm xi saċerdoti jew xi saċerdoti fid-diffikultà jippruvaw jagħmlu mill-aħjar li jistgħu biex ikomplu. Grazzi tassew mill-qalb, grazzi wkoll lilkom il-lajċi tas-sapport li tatuna u tat-talb li titolbu għalina. U please, aħjar titkellmu magħna milli titkellmu fuqna. Jekk ikun hemm xi ħaġa aħjar titkellmu magħna milli titkellmu fuqha. Grazzi. Il-missier tagħna fi Kristu, Anton, għal grazzja ta' Alla u tas-Sede Apostolika, Isqof tal-Knisja Mqazza f'Għawdex, f'isem il-Papa, jagħti lil dawk kollha hawnhekk preżenti, niedma minn ħtijietom, imqarra u imqarbna, il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Jitolbu lil Alla l-qdusija tiegħu il-Papa tagħna Franġisku, għall-Isqof tagħna Anton u għall-Knisja Mqazza omna, u fitxu li tgħixu faqda sħiħa magħha b'ħajja qaddisa.
Il-mulej ma'kom. Baxxu raskom għal barka. Ikun imbierek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Bl-interċessjoni tal-qaddisin apostli Pietru u Pawlu, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-proċessjoni tal-eluq ta' din iċ-ċelebrazzjoni ta' dalodu ta' dberik ta' żjud akkumpanjata mill-innu tal-aħħar mill-kor tal-Knisja Katedrali taħt id-direzzjoni dalodu ta' Matthew Sultana, il-kliem sabiħ ta' Ġesu fil-Vanġelu, fit-tmiem il-Vanġelu, u jiena magħkom sa tmiem. Ġesu jibqa' magħna permezz tal-Knisja tiegħu, permezz tas-saċerdoti tiegħu. Qed naraw bħalissa il-kappillani l-arċiprieti tal-15 il-parroċċa f'Għawdex illi jinżlu f'idejhom ukoll ir-reċipjenti bil-tliet żjud illi ġew imbirka u kkonsagrati dalodu. Nfakkar iż-żejt tal-Griżma tal-Morda, iż-żejt tal-katekumeni illi jiġi midluk fuq is-sider tat trabi u l-katekumeni ġodda u iż-żejt tal-Griżma li jintuża kemm fil-Magħmudija, fil-Griżma tal-Isqof u fil-konsagrazzjoni episkopali u l-ordinazzjonijiet saċerdotali. Nitolbu dal-għodu mill-ġdid infakkarkom u nħeġġiġkom għas-saċerdoti tagħna qed tarawhom bħalissa jinżlu jħallu l-altar u l-presbiterju biex jidħlu lura fis-sagristija. Imma tant oħrajn li mhumiex hawn dal-għodu inżommuhom kollha fil-qalb tagħna, anzi impoġġuhom fil-qalb ta' Ġesu, ir-raj il-kbir. Iktar tard dal-għodu is-saċerdoti għalmenu ħafna minnhom se jinġabru mal-Isqof mument iktar inqas formali ta' fraternità fis-seminarju ta' Għawdex. Nitolbu wkoll dusija tiegħu il-Papa Franġisku fl-10 anniversarju tiegħu bħala raj tal-Knisja Universali. Infakkarkom fl-appuntamenti li jmiss il-lejla hekk kif issa jala iż-żmien tar-Randan jiftaħ it-tridu solenni tal-Eid. Fil-knejjes kollha tagħna iċ-ċelebrazzjonijiet ta' dan it-tridu, mod partikolari f'dan il-katedral, il-lejla fis-7 ta' filgħaxija. Għada l-adorazzjoni tas-salib fit-3:30 ta' wara nofsinhar u mbagħad l-iktar ċelebrazzjoni importanti dik tal-Vġili tal-Eid nhar is-Sibt filgħaxija fit-8. Iċ-ċelebrazzjonijiet immexxija mill-Isqof ta' Għawdex jixxandru fuq dawn il-mezzi soċjali ta' djoċesi. Però il-lejla dik li titwassal lilkom hija mis-Santwarju ta' Pinu fis-6:30 ta' filgħaxija. Peress li l-Isqof illum sejjer jingħaqad mar-residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u jmexxi hemmhekk il-Qudiesa inċena Domini bil-ħasil ta' Reġlin. Però nfakrukom imbagħad għada l-ġimgħa l-kbira l-adorazzjoni tas-salib minn dan il-katedral f'3:30 ta' filgħaxija. Is-Sibt filgħodu Sibt il-Għid l-Isqof imexxi ċelebrazzjoni sabiħa ħafna fis-Santwarju ta' Pinu fid-9 ta' filgħodu is-sija tal-għom. Waqt illi filgħaxija fit-8 ta' bil-lejl
il-fġili tal-Eid f'dan il-katedral. Nar ħadd il-Eid filgħodu imbagħad mill-Bażilika ta' San George fil-11 ta' filgħodu. Għal dawk fostkom illi ma jistgħux jieħdu sem iktar ħaj b'mod fiżiku fil-komunitajiet tagħhom matul it-tridu tal-Eid, inħeġġukom għalmenu biex issegwu dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li se nwaslulkom permezz tal-mezzi tagħna. Dak kollox dal-għodu mill-Katedral ta' Għawdex, minn qalbi nixtieq nirringrazzja lill-tekniċi ta' Radio Katedral u Radio Katedral Online TV li għamlu possibbli din ix-xandira. Grazzi lilkom kollha illi inaqqadtu magħna minn qalbna minn issa it-tridu tal-Eid it-tajjeb. L-għodwa tajba lil kulħadd.